Il-Gvern Malti irnexxielu jġib konċessjoni speċjali fejn jidħol l-emissjonijiet tal-gassijiet serra li tieħu kont il-qies ta' pajjiżna. Oriġinarjament Malta ma kienx fost dawk fil-lista ta' pajjiżi li l-Kummissjoni Ewropea kienet qed tqis bħala pajjiżi li għandhom bżonn jagħmlu sforz eċċessiv biex jingħataw din il-konċessjoni. Li ma kienx għall-intervent tal-Ministru Herrera f'isem il-Gvern Malti, Malta kien ser ikollha tibda ġġorr piż finanzjarju akbar kull darba li teċċedi l-miri stabbiliti minn Brussell fejn jidħlu l-emissjonijiet ta' gassijiet li ġejjin minn setturi li ma jinkludux l-enerġija bħal power stations. Anke jekk dak propost mill-Kummissjoni Ewropea mhux biżżejjed biex jieħu kont taċ-ċirkostanzi ġeografiċi ta' pajjiżna, l-aġġustament fil-livelli ta' emissjonijiet huwa pass fid-direzzjoni tajba biex iċ-ċittadini Maltin ma jġorrux piż aktar u akbar milli jfilħu, qal il-Ministru Herrera. F'Ottubru tal-2014 il-Kunsill Ewropew iddeċida li meta mqabbel mal-1990 l-emissjonijiet ta' gassijiet serra fis-setturi ekonomiċi kollha jonqsu b'40% sal-2030. Il-Ministru Jose Herrera li kien qed jattendi għal Kunsill tal-Ministri tal-Ambjent tal-Unjoni Ewropea qal li fl-aħħar snin Malta għamlet bitla radikali fil-qasam tal-enerġija li hija tajba l-ambjent u tajba l-saħħitna. Bl-istess mod il-Gvern beda jiddiskuti kif ukoll qed jagħti l-inċentivi biex aktar nies jinvestu f'vetturi elettriċi flok dawk bil-fuel. Il-Gvern qal il-Ministru Jose Herrera daħħal ta' miżuri inkluż fl-aħħar budget biex jinċentiva l-użu ta' trasport pubbliku kif ukoll mezzi alternattivi għal karozzi privati. Dan apparti miżuri bla preċedent bħall-introduzzjoni tal-borża organika fl-immaniġjar tal-iskart li ser iwassal għal inqas emissjonijiet.